Il-Partit Nazzjonalista baqa' fommu siket fuq id-deċiżjoni tal-Kumitat Etika u Dixxilpina tal-Partit dwar is-Sindku tan-Naxxar Enmeri Muscat Fenek Adami. Dan bilan li ma jiġix imbarazzat il-kap Bernard Grek li f'Diċembru li għadda kien talab lil Muscat Fenek Adami biex tirriżenja minn Sindku wara kwistjoni fuq allegat konflitt ta' interess dwar proġett fin-Naxxar. Muscat Fenek Adami kienet sfidat u rrifjutat li tirriżenja, dan fil-waqt li akkużat lil Bernard Grek b'lob partiġan mhux ibbażat fuq il-fatti. Il-ħadd il-Gazzetta Malta Today irrapportat li l-Kumitat Intern tal-Partit Nazzjonalista ma sab l-ebda ħtija f'Muscat Fenek Adami iżda din id-deċiżjoni inżammet mistura. Dan biex ma jaqax ċajt il-kap Bernard Grek u li anka meta dan l-aħħar kien fuq ix-xandir nazzjonali u mistoqsi dwar is-Sindku Naxxarija, Grek kien evażiv biex ma jimbarazzax ruħu. Id-deċiżjoni dwar is-Sindku tan-Naxxar ilha li ttieħdet u mifhum li waqt il-kampanja elettorali il-Kumitat tal-Etika u d-Dixxilpina kien diġà eżonora lil Muscat Fenek Adami. Dak iż-żmien Bernard Grek kien ingħata istruzzjonijiet li fuq Muscat Fenek Adami iżomm il-pożizzjoni li kellu, dik li kellha tirriżenja. Il-kwistjoni tas-Sindku tan-Naxxar Enmeri Muscat Fenek Adami kienet tmur ferm lil hinn minn proġett fil-lokalità. Fil-fatt kien hemm minuta l-fazzjoni ta' Simon Busuttil li poġġiet lil Bernard Grek kap li kien orok idejh għal dak li jagħmel Grek ma' Muscat Fenek Adami.